Dikjarazzjoni mhix aċċettabbli. Din kienet waħda mir-reazzjonijiet għal dak li ħabbar il-Ministru responsabbli mit-trasport Joe Mizzi li l-iskemi ta' parkeġġ riservat għal residenti f'diversi lokalitajiet se jiġu aboliti. Fost dawn hemm il-belt ta' Sliema, in-Naxxar u San Pawl il-Baħar. Wara li tħabbar dan ippruvajna nieħdu reazzjonijiet tas-sindki ta' dawn il-lokalitajiet. B'Alexej Dingley, is-sindku tal-Belt Valletta, jgħid li dak li ħabbar il-Ministru ma jarax l-interessi tar-residenti. Mela, ovvjament id-dikjarazzjoni mhux aċċettabbli. Naħseb huwa kumment li ma jarax l-interessi tar-residenti tal-Belt, ma jarax il-problemi li għandhom, biss anke bl-iskema li għandhom ukoll mhumiex moqdin. Biżjed ngħidlek li aħna diġà kellna diskussjonijiet kemm mal-Ministru kif ukoll ma' Transport Malta u dawn l-affarijiet qatt ma ħarġu. Il-Kunsill Lokali tal-Belt ħareġ ukoll stqarrija li fiha qal li jinsab inkwetat għax id-diskors tal-Ministru jikkuntrasta ma' taħdidiet pożittivi li l-Kunsill kellu kemm mal-Ministru stess u anke mal-ogħla uffiċjali tat Transport Malta fejn kien hemm qbil li se jkun hemm kollaborazzjoni biex is-sitwazzjoni tat-trasport u l-parkeġġ tmur għall-aħjar. Il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta qal li se jara li tinstab l-aħjar soluzzjoni mingħajr ma jittieħed id-dritt li r-residenti jkollhom il-parkeġġ riservat għalihom. Kumment negattiv ieħor dwar din id-deċiżjoni kien dak tas-Sindku ta' Sliema Anthony Kirkop. Ħassejna li mhux sewdi l-attitudni li għal ta' Sliema, din hija deċiżjoni tal-Gvern u ovvjament tal-Ministru u ovvjament aħna ħassejna li fej qabel kellna l-permessi kollha biex aħna napplikaw dis-sistema. Ma kien hemmx għalfejn fil-każ tagħna jekk isir xi deċiżjoni l qudiem imma fil-każ tagħna preżentament għaliex kellha titwaqqaf. Jekk isir deċiżjoni ulterjuri għal dik allura mbagħad aħna konna noqogħdu għal dik id-deċiżjoni. Min-naħa tiegħu il-Kunsill Lokali tan-Naxxar ma kellu l-ebda reazzjoni għal dak li ħabbar il-Ministru Joe Mizzi wara l-kwistjoni li nqalat fuq l-iskema tal-parkeġġ fil-lokalità. Is-Sindku u l-Viċi Sindku tan-Naxxar sostnew li l-uniċi kummenti li għandhom huma dawk espressi fi stqarrija li ħarġet wara nqalat il-kwistjoni. Fl-istqarrija ingħad li l-Kunsill hu preokkupat ħafna għal mod kif saru l-affarijiet u ma kien mistenni qatt li Transport Malta twaqqaf il-permessi mingħajr l-ebda konsultazzjoni jew diskussjoni mal-Kunsill. B'hekk Transport Malta reġġat lura l-arloġġ għal meta kien hemm il-problemi b'inkonvenzjoni kbar għar-residenti. Meta tlabna ir-reazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar, żona residenzjali oħra affettwata minn din id-deċiżjoni tal-Gvern, is-Sindku Laburista Mario Salerno baqa' ma weġibx minkejja li wara li kien ikkuntattjat minn dan l-istazzjon talabna nibatulu email biex ikun jista' jweġibna. Iżda lanqas l-email ma wieġeb sal-ħin li tajnih ċans jagħmel dan.